L-imġar għal darb'oħra imtliet kif il-pjazza prinċipali reġgħet saret ċentru ta' kuluri u tomi toniċi għal festa Frawli. Kull sena f'April l-imġar sar sinonimu mal-Frawli, żmien li jibda jdaħħalna fl-ispirtu tas-sajf u din is-sena ma kienet ebda eċċezzjoni b'mijiet ta' familji, viżitaturi u dilettanti tal-prodotti lokali jinġabru taħt ix-xemx biex jiċċelebraw mhux biss il-frott magħruf tal-imġar imma wkoll is-sena, it-tradizzjoni u l-ispirtu komunitarju illi jagħmel lil dan ir-raħal. Din l-attività kienet organizzata mill-Kunsill Lokali tal-Imġar flimkien mal-Knisja Parrokjali bl-għajnuna ta' mijiet ta' volontiera illi qattaw ħafna mill-ħin tagħhom biex jagħmlu dan il-festival possibbli. Fost dawk illi attendew kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg, akkumpanjat minn diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista. Ibadna qegħdin hawnhekk ġewwa l-Imġar Malta fejn żorna l-Festa Frawli għaw attività meraviljuża tara anke parti mill-identità ta' Malta. Irridu nkunu aħna ta' appoġġ magħhom is-sena kollha sabiex ikomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom u jkomplu jsostnu il-familji Maltin għolċin kollha. Issa però nkomplu ngawdu naqra l-Festa Frawli nduqu xi frawla u nkomplu nduru wkoll l-istols li hawnhekk u niċċelebraw magħhom. Net News tkellem ukoll ma' diversi persuni li attendew għal din l-attività illi kollha stqarru kemm dan u avveniment li tgawdi minnu l-familja kollha kif ukoll post sabiħ fejn wieħed jista' jqatta' ħin ta' kwalità mal-familja tiegħu f'nar ta' ħadd. Dan fost tfal li saħqu magħna kif din l-attività apparti li tihom ċans igawdu ġurnata mal-familja tagħhom tallimhom aktar fuq il-prodott lokali. Intom tħobbu kull sena tiġu hawnhekk? Iva, kull sena. U l-iktar ħaġa li tolqotkom minnha? Il-frott, in-nies, l-ambjent, kollox. Nħobb immur il-Knisja, hemmhekk l-ewwel li mammur il-Qoddisa, u mbagħad ninżel nieħu xi ħaġa bħal breakfast u noqgħod man-nies indur, u mbagħad nieħu ġelato u hekk u sejrini. Ejwa, nieħu pjaċir niġi hawn kull sena niġu aħna. Frawli hu, xaġa tal-familja. U kull sena tiġi? Naqbel xi waħda l-ewwel hemm le mhux kull sena. Meta ma nkun xogħol. Tħobba Festa Frawli tieħu pjaċir? X'jidhirlek minn Festa Frawli? Mimlija nies, għandna ħafna ikel, kollox tal-Frawli. Tuħu pjaċir, ġurnata sabiħa ħarġet illum, mhux ix-xemx. U kull sena tiġu? Nippruvaw niġu kull sena. Minn Għawdex, iva. Illum Festa Frawli, so ovvjament aħna għandna wkoll il-ġobhom pecorino bil-Frawli wkoll. Il-festival offra varjetà ta' ikel magħmul mill-frawli tal-bdiewa lokali fosthom luminati, smoothies, ġelati u waffles. L-attività kienet immirata biex toffri esperjenza tipika Maltija b'ikel frisk u frott ta' kwalità u biex il-festa tkun aktar varjata kien hemm ukoll stands bil-pjanti, ġugarelli għat-tfal kif ukoll esibizzjonijiet ta' arti relatati mal-frawli minn studenti ta' skejjel lokali li wrew it-talenti tagħhom. Il-ġurnata kienet imżewqa programm varjat b'diversi artisti li żammew l-atmosfera ħajja tul il-ġurnata. Mingħajr dubju, Festa Frawli komplet tikkonferma kemm hija maħbuba kemm il-Maltin kif ukoll mit-turisti e kif kull sena din l-attività tkompli tikber u tiġbed lejha aktar nies.